Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu tkun magħkom il-koll. Qegħdin nofru dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa għar-Ruħ Carmen Mallija. Ħuti ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb għall-misteri qaddisa. Mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Fil-ħnina tiegħek mulej, għati widen għat-talb li tagħna. Għamel li naraw sewwa x'għandna nagħmlu u li jsejħilna inkompluh sal-aħħar. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ittra ta' Samwel. F'dak iż-żmien Anna qamet u marret quddiem il-mulej u l-qassis Eli kien bil-qiegħda fuq is-siġġu ħdejn it-tarġa tal-bieb tat-tempju tal-mulej. Anna kellha qalba kollha imrar u bdiet titlob lill-mulej u tibki ħafna. Għamlet weda u qalet: Mulej tal-eżerċti, jekk inti tħares lejn il-hemm tal-qaddejja tiegħek u tiftakar fija u ma twarrabx il-qaddejja tiegħek u tagħtini tifel, hija tagħtih lill-mulej il-jiem kollha ta' ħajtu u minn fuq rasu ma jgħaddix il-mus. Damet titlob ħafna quddiem il-mulej u Eli kien qiegħed iħares lejn fomma. Anna kienet titkellem f'qalba, xuftejja biss kienu jitħarku u leħinha ma jinstemax. Għalhekk Eli ħasibha fis-sakra u qalilha: kemm se ddum fis-sakra? Eħles mill-inbit li għandek fuqek. Anna wieġbet: le Sidi, jiena marra b'qalba muġuwa u ma xrobtx la inbit u lanqas xorb ieħor li sakkar, imma qiegħda niftaħ qalbi quddiem il-mulej. La tqis il-qaddejja tiegħek b'mara ħażina, sissa tkellimt mill-kotra ta' emmi u n-niket tiegħi. Eli wieġeb: mur bislim, Alla ta' Iżrael sama it-talba tiegħek u jagħtik kull ma tlabtu. U wieġbet: jalla l-qaddejja tiegħek issib ħniena f'għajnejk. Il-mara qabdet triqta, kielet u wiċċha ma baqax bħal qabel. L-għada filgħodu bakkru u marru jaduraw il-mulej u telqu lura lejn darhom frama. Imbagħad Elkana ara fil-martu u l-mulej ftakar fija u tqalet, u meta wasal żmienha wildet iben u semmitu Samwel għaliex kif qalet hi tlabtu lill-mulej. Il-kelma tal-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej, ferħet qalbi bil-mulej, ferħet qalbi bil-mulej, intefet rasi fil-mulej, iddieħaq fommi bl-edewwa tiegħi għax fraħt bis-salvazzjoni tiegħek. Ferħet qalbi bil-mulej. Tkisser il-qaws tal-qawwijin u d-dajfin tħażmu bil-ħila, l-imxebbejn bil-ħobs inkrew u ma baqgħux jitħabtu l-imġewħin. Il-mara bla tfal wildet 7 u dbielet il-mara b'ħafna tfal. Ferħet qalbi bil-mulej. Il-mulej jibbat il-mewt u jagħti il-ħajja, iniżżel fl-imwiet u jtella. Il-mulej ifaqqar u jagħti il-ġid, ibaxxi u jolli wkoll. Ferħet qalbi bil-mulej. Iqajjem mit-trab lill-imsejken u l-fqajjar jerfgħu mill-miżbla u jqiegħdhom mal-kbarat biex jirtu tron ta' ġieħ. Ferħet qalbi bil-mulej. Alleluja, alleluja, alleluja. Ilqgħu il-kelma ta' Alla mhux bħala kelma ta' bniedem, iżda bħala kelma ta' Alla kif tassew hi. Alleluja, alleluja.
Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mark. F'dak iż-żmien Ġesu f'jum is-Sibt daħal is-sinagoga ta' Kafarnaum u qagħd jgħallem. In-nies baqgħu mistaġbejn bil-mod tat-tagħlim tiegħu għax beda jgħallimhom bħal wieħed li għandu s-seta u mhux bħal kittieba. Mela jkun hemm fis-sinagoga tagħhom raġel bi spirtu ħażin u qabad jgħajjat u jgħid: aħna x'għandna x'naqsmu Ġesu ta' Nażaret ġejt biex teqridna? Jiena naf min int, il-Qaddies ta' Alla. Imma Ġesu ikmandah: iskot u oħroġ minnu. Imbagħad l-ispirtu l-ħażin lir-raġel beda jħabbtu ħafna, għajja tajta kbira u ħareġ minnu. U l-koll staġbu u bdew jistaqsu lil xulxin u jgħidu: dan x'inhu? X'tagħlim ġdid moti bis-seta sal-ispirt il-ħżiena jikkmanda u huma joqogħdu għalih. U bil-fama tiegħu malajr xterdet mal-inħawi kollha tal-Galilea. Il-kelma tal-mulej. Ferħet qalbi bil-mulej. Hija r-risposta li aħna dalgħodu tajna lill-Alla għall-kelma tiegħu. Qegħdin fi żmien ferjali fis-sena liturġika, iż-żmien tan-normalità tal-ħajja. Dan hu li jfisser iż-żmien ferjali. U fin-normalità tal-ħajja żgur li aħna wkoll jiġrilna kif ġrala Anna, jiġrilna wkoll kif ġralhom dawn in-nies ta' Kafarnaum ġewwa s-sinagoga. Ħafna drabi niġu imħabtin, imtaqlin, imgerfxa fil-qalb. U fejn hu s-sigriet? Meta jiena u jent inħabbat moħħi mal-inkwiet, mal-mart, mat-taqlib tal-ħajja. Ir-risposta uritilna Anna li jistess tmur fit-tempju u bdiet titlob lill-Anna. U kif jgħidilna il-ktieb ta' Samwel, Anna kella qalba kollha imrar u bdiet titlob lill-mulej. Damet titlob ħafna. Imma Anna kienet titkellem f'qalba. Xuftejja biss kienu jitħarku. Indbaħtu għaliex il-mulej semma t-talba ta' Anna. Għaliex Anna ippreżentat lill-mulej mhux il-kliem. Tantu hekk li s-saċerdote li ħasibha lija fis-sakra għaxra tħarrek xuftejja mingħajr ma jisma' l-kliem. Imma Anna tat qalba lill-Alla. Dik il-qalb li kienet mimlija imrar offrieta lill-Alla. U Alla sema' it-talba tagħha. L-istess ħaġa għandna b'xi mod differenti il-Vanġelu tal-lum, dan ir-raġel imtaqqal imma l-kelma ta' Ġesu tfejqu u jiġi bniedem ħieles mill-ħażen f'qalbu. Għalhekk il-Vanġelu jgħidilna li x-Xitan kien fih jiena u int kif qegħdin nersqu quddiem il-mulej. Meta niġi hawn fit-tempju tiegħu, qed inressaq lili nnifsi, qed nofrilu lili nnifsi, il-qalb tiegħi kif inhi.
il-mulej jilqaħħa, basta jint tagħtih qalbek u mhux ħwejjeġ oħra. Ejjew nitolbu hekk il-mulej jagħmel minna persuni li kapaċi niftħu qalbna għalih. Kemm biex nagħtuh u nofrulu il-beżat tagħna, it-toqol tagħna, l-imrar tagħna u qiegħed hemm biex jilqgħu. Imma aktar u aktar niftħulu qalbna biex il-kelma tiegħu tidħol f'qalbna. U hekk insibu il-paċi u l-ferħ li tant nixtiequ. Ejjew inresqu it-talb tagħna lill-Alla l-Missier illi tagħna l-Kristu li fil-kelma tiegħu kull bniedem isejb il-ħelsien. Nitolbuh u ngħidulu għalhekk il-kelma tiegħek mulej teħlisna, il-kelma tiegħek mulej teħlisna. Għall-Knisja, għall-Ministri tagħha mibgħuta biex iwasslu il-kelma tiegħek lill-umanità kollha biex fik issib ilena u sliem nitolbu. Għal popli imjasra sabiex fi Kristu jiskopru dak li jmexxihom lejn ħelsien veru nitolbu. Għal persuni li qed iħossuhom weħidhom imtaqla bil-ħajja u dawk li għaddejjin minn kull xorta ta' dbatija sabiex isibu fostna persuni li jgħinuhom u ifarġuhom nitolbu. Għalina il-koll li ninġabru hawnhekk f'dan it-tempju qaddis tiegħek sabiex ikollna mhux biss widnejna imma qalbna tkun miftuħa għal kelma tiegħek mulej nitolbu. Min dan is-santwarju għażiż mulej kompli jisma' id-dbatija il-karba ta' tant pellegrini. Għamel li huma jmorru lura lejn darhom b'qalb mimlija bil-paċi tiegħek nitolbu. Fiskiet inresqu it-talbiet tagħna. U Alla Missier għamel minna il-koll disċipli veri ta' ibnek Ġesu sabiex flimkien miegħu insiru bennejja tal-għaqda u s-sliem int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqamu lej l-offerta tal-poplu tiegħek u għamel li bija nitqazzu u naqilgħu minn għandek il-ġid li nitolbuk bi Kristus Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna il fuq. Nizzu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew Missier Qaddis
tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien inroddulek ħajr bibnek il-għażiż Ġesu Kristu. Il-verb tiegħek li bih għamilt kollox, li jintbattulna bħala Salvatur u Feddej, magħmul bniedem mill-Ispirtu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rieda tiegħek u kiseb għalik poplu qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idejh fuq is-salib biex iħolna mill-irbit tal-mewt u jurina il-qawmien għal-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġli u l-qaddisin kollha inxandru il-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismewwitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola ta' smewiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-oli ta' smewiet. Għaddis ta' sewint mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Għaddis għalek nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tijek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidina Ġesu Kristu. Li meta kien sejnata biex mirraj ħibati, ħajl ħobs, radd il-ħajr, qasam, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku kol wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr, tali d-disċipli tiegħu u qal, ħudu u xorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-dem li jxirret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mew tijek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmien tijek, nistennewk sama tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna namlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidina Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għalli xoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Fiċ-ċokontana nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem il-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej, fil-Knisja tiegħek hemm xerda mad-dinja kollha u ittaqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof Anton, l-isqfijiet u l-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina il-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazzhom Malla Marija, ma' San Ġusepp, l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu, jingħata lilek Alla missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Sejr ngħidu flimkien it-talba li Marja tina s-Sinjur tagħna għas-salvazzjoni tagħna, għall-paċi tagħna, għall-ferħ ta' qalbna. U għalhekk ejjew li din it-talba ma tkunx ħirġa biss mill-fom, imma tkun ħirġa u tila għand il-mulej mill-font ta' qalbna. U għalhekk ngħidu, missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni,
Atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw il-jena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jett l-apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi dnubiet tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Il-moment ta' wara tqarbin, żjes, huwa l-moment fejn aħna nagħmlu dak li għamlet Anna. Fejn fiskiet inħallu lil qalbna titkellem mal-Mulej Ġesu. Jew nirringrazzjawh fiskiet ta' qalbna tal-li joġbu jiġi jżurna u jkellimna bil-kelma tiegħu.
Nitolbu. U Alla li tista' kollox, fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex bħalma inti ġġeddidna bis-sagramenti tiegħek, hekk ukoll tagħmel li naqduk kif jixraq billi ngħixu ħajja li toġbok. Bi Kristus Siedna. Ngħidu tliet Ava Marijiet illumna Marija. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirk fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna Tapinu, Sultana tal-Familja, il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu.